Matul dawn l-aħħar 3 snin, 4 kemm ilu li beda il-proġett ta' restawr tal-palazz, fost l-affarijiet trovaturi ħanajdu hekk li saru, kienu 4 postijiet, 3 kmamar u gallerija li sibnihom illi taħt l-ammonti kbar anka sa 16 passata zeba fuqhom kien hemm taħt net pittura, diżinni, dekorazzjonijiet, elementi oħrajn li dawn ma konniex nafu bihom. B'aktar xogħol u investigazzjonijiet anke mal-conservators li kienu qegħdin responsabbli jagħmlu dawn ix-xogħlijiet, bdiet toħroġ aktar l-idea ċara x'kien hawn u ma kienx hawn. U bħala perjodu dawn ġew iffissati li kienu ta' lejn l-aħħar tas-seklu 18, ġifieri matul il-ħakma tal-Franċiżi f'Malta jew għall-aħħar żminijiet tal-kavallieri qabilhom. Imma Heritage Malta, il-kuratorjal kien flimkien ma' studjużi oħrajn, iktar rajna li kienu appropjament il huma tal-perjodu Franċiż għal bosta raġunijiet. L-ewwel nett nafu li kien hawn dokument illi juri li kien hawn ħlas lill-artist Malti biex isiru dekorazzjonijiet fil-palazz u dan tħallas lejn Diċembru tal-1798. Aktar il-qoddim fl-1888 Blanche Linton Simmons, it-tifla tal-Linton Simmons li kien gvernatur, ippubblikat ħanajdu hekk katalgu interessanti ħafna tal-palazz, il-pittura, l-amara u d-dekorazzjonijiet li kien hawn. Issemmi biss suffett ta' kamra minnhom u suffett ieħor żgħir li huma bil-mitoloġija din il-kamra li qegħdin fiha hawnhekk u sala oħra viċin tagħha tidħol minn ġodina. Irridu ngħidu li dawna il-kmamar u gallerija jinfdu ma' xulxin, imissu ma' xulxin u jinfdu ma' xulxin. Hawnhekk issemmi li dawna t-temi kienu bil-mitoloġija. Ma sibnihomx laqqas fis-saqaf tal-kamra kbira mhux ta' din il-kamra, imma bir-restawr sibna illi qed hemm ħafna traċċi biżżejjed biex nirrikostruxxu dak li huma l-qasmiet, il-framing, eċetera, eċetera. Biss sibna traċċi wkoll tal-pittura mitoloġika u l-frames tagħhom, dak li ngħidulhom vignettes. F'din l-istess kamra llum ngħidulha tal-Franċiżi, nstabu ħafna wkoll minn dawn it-tip ta' vignettes u dekorazzjonijiet. Preżentament din il-kamra min jiġi jara l-palazz jara bid-damask, imma taħta hemm dawn il-vignettes għalfejn ma kxifnihomx. Għaliex min kien żebaħ fuqhom l-ewwel passati, intużat tip ta' żeba li l-binder tagħha tant kemm qabad ma' din il-pittura illi meta bdejna nagħmlu xogħlijiet normali bit-teknoloġija li hawn illum, bdiet issir bdejna nitilfu xi ftit jew wisq minn dawn il-pitturi, inti u tikxef. Allura ddeċidejna Heritage Malta l-Conservators illi niefqu jittieħdu samples, jiġi dokumentat kollox biex naraw fil-laboratorji tagħna u assistiti minn oħrajn kif nistgħu nsibu soluzzjoni biex inneħħu dina il-whitewashing ħanajdu hekk minn fuq dawn il-pitturi. Tal-gallerija interessanti għaliex tkompli mal-istess tema ta' dawn il-kmamar. U il-fatt li huma bil-mitoloġija jew bħal din il-kamra bl-4 kontinenti qed juruna l-era Franċiża illi affarijiet reliġjużi ma kienux ħanajdu hekk baqgħu favoriti bħalma kienu fis-snin ta' qabel taħt il-kavallieri. Dina kienet madwar Franza kollha u fejn bdew jirbħu ġifieri qed tagħtina dik l-indikazzjoni. Sintendi mhux qegħdin ngħidu 100% li saru fi żmien il-Franċiżi, hemm dawn l-indikazzjonijiet, dokumenti u secondary sources bħalma semmejna, primary u secondary sources, imma wkoll għandna il-fattwal kif sibna u ma sibniex li qed juru li huma indikazzjoni ta' dan il-perjodu.